Il-perjodu tal-konsultazzjoni pubblika kien wieħed qasir u maġġel. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fisem il-membri parlamentari Marta Sportelli, Claudette Buttigieg u Tony Bezzina, fejn ingħad li 5 ijiem kienu ftit wisq u tali materja kellha tingħata l-importanza ferm qabel, hekk kif il-fatt li din is-sitwazzjoni twarbet fit-tul, ir-riski inevitabilment eskalaw. Fl-isqarrija ntqal ukoll li f'din il-konsultazzjoni pubblika il-Gvern iddeċida li jagħmel proċess ta' konsultazzjoni pubblika li tindirizza waħda biss minn tant liġijiet. Għaldaqstant kien ikun ferm aħjar li kieku saret b'mod holistiku bilan li ma jkunx hemm konflitti bejn liġi u oħra. Dan ifisser li għandu jiġi assigurat li d-definizzjonijiet ta' diversi ruoli identifikati huma konformi ma' diversi liġijiet oħra li jirregolaw l-industrija tal-bini. Il-kelliema għal Partit Nazzjonalista sostnew li għandu jinħoloq qafas fejn individwi milquta minn inċidenti relatati ma' siti ta' kostruzzjoni jingħataw l-għajnuna kollha neċessarja b'mod immedjat u mhux jitħallew għarrieħhom. Ġie osservat li mill-konsultazzjoni li jagħmel il-Partit Nazzjonalista ma' diversi għaqdiet għandu jiġi indirizzat minnu fih in-nuqqas ta' infurzar li qed iwassal għal aktar abbuż. Intqal ukoll li l-attitudni li kulħadd jagħmel li jrid u li kollox jgħaddi trid tinqata' darba l dejjem. Il-membri parlamentari nazzjonalisti insistew li b'mod immedjat l-industrija għandha timxi lejn taħriġ ta' livell għoli. Irrid isir reġistrar, liċenzjar u ċertifikazzjoni tal-persuni li jipprovdu servizzi relatati mal-industrija tal-kostruzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Gvern għandu immedjatament jinvesti aktar fl-awtorità għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol sabiex ikun hawn aktar għarfien u infurzar dwar saħħet il-ħaddiem fuq il-lan tax-xogħol. Huwa importanti li l-awtorità tal-bini u l-kostruzzjoni titwaqqaf u tibda tiffunzjona b'mod effettiv mingħajr dewmien żejjed u li ġara darba titwaqqaf fuq din l-awtorità ikun hemm ukoll rappreżentanti taċ-ċittadini biex ikun żgurat li d-drittijiet tagħhom ikunu salvagwardjati. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonalista qed jappella lill Gvern sabiex ikun aktar proattiv biex iċ-ċittadin ikollu livell ta' kwalità ta' ħajja aħjar. Għandu jiżgura li jiġu mħarsa l-interessi ta' kulħadd, kif ukoll għandu jirreaġixxi għal bżonnijiet kollha tal-industrija tal-bini u jara li regolamenti u l-proċeduri li se jiddaħħlu ikunu magħmula b'mod serju, ikkoordinat u holistiku. Dan kollu fid-dawl li tiġi salvagwardjata il-ħajja ta' kuljum kemm ta' residenti kif ukoll ta' diversi ħaddiema li jaħdmu fuq siti ta' kostruzzjoni.